Il-persentaġġ ta' tfal li huma f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali huwa wisq għoli. Dan intqal mill-editorjal tal-Gazzetta The Mod Independent fejn semma kif dan il-persentaġġ ġie ppubblikat mill-Eurostat jinsab fil-livell ta' 25.9% l-ogħla persentaġġ mill-2017 fejn dan il-livell kien il fuq minn 27%, ċifri li huma ogħla mill-livell medju tal-Unjoni Ewropea. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħabbar li 24.1% tal-persuni taħt 18-il sena jinsabu f'din il-kategorija. Apparti minn hekk l-editorjal fakkar li suppost pajjiżna għaddejja minn perjodu fejn l-ekonomija tikber, iżda dawn l-istatistiċi qegħdin juru numri allarmanti immens. Il-ġurnal jgħid li hemm bżonn iżjed studji min-naħa tal-Gvern. Issemma anke kif Malta hawn l-inqas rata ta' fertilità fl-Unjoni Ewropea u li dan huwa possibilment kawża ta' pressjonijiet finanzjarji. U minkejja li l-Prim Ministru jiftaħar li l-ekonomija ta' Malta sejra tajjeb, dan is-sentiment żgur mhux jinħass minn kulħadd għaliex jekk dan hu veru kieku m'hemmx daqshekk tfal li qegħdin fir-riskju tal-faqar. L-editorjal temm billi stqarr li l-Gvern għandu jikkonsidra s-sitwazzjoni tal-faqar meta jagħmel miżuri ġodda, hekk kif dak li qed isir bħalissa mhuwiex biżżejjed biex verament jgħin lil dawk fil-bżonn.